L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin infakru lil Ċirillu ta' Lixandra, isqof u duttur ta' Knisja kien jgħix fir-4 seklu, tziejuh kien isqof ta' Lixandra wara tziejuh laħaqu. U iddefenda ħafna il-fidi tal-Knisja li tgħid li Ġesu Kristu, Ġesu ta' Nażaret huwa veru bniedem u veru Alla, jew veru Alla u veru bniedem, kif aħna ngħidu fil-kredu. Dak iż-żmien fi żmien Ċirillu ta' Alessandria u ta' Lixandra sar konċilju f'dak li llum huwa t-Turkija f'Niċea u hemmhekk il-Knisja reġgħet ikkonfermat il-fidi tagħha b'Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. U Ċirillu tal-Alessandria huwa dak li mexxa dan il-moviment fil-Knisja biex tikkonferma l-fidi vera. Nitolbu l-interċessjoni tiegħu biex aħna nkunu dejjem insara li nemmnu tassew li Ġesu huwa l-Iben ta' Alla, veru Alla u veru bniedem. Fil-bidu ta' din il-quddisa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna ta' ħajjitna kollha. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla aħna nemmnu li l-Verġni Mqazza Marija jom Alla kif qawwa kbira għallem l-isqof San Ċirillu. Għamel li niksbu s-salvazzjoni ta' dejjem bis-saħħa tal-inkarnazzjoni ta' Kristu ibnek li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. U Abram stana ħafna bimrieħel fidda u deb. U Lot ukoll li kien ġie ma' Abram kellu imrieħel, baqar u għerejjex. U l-art ma kienx tifla ħalihom li jagħmru flimkien għax ġidhom kien kbir u ma setgħux jagħmru flimkien. U kien hemm tilwinma bejn ir-rajja tal-imrieħel ta' Abram u bejn ir-rajja tal-imrieħel ta' Lot. U l-Kananin u l-Periżin kienu għadhom jagħmru l-art. U Abram qal lil Lot, m'għandux ikun hemm ġlied bejni u bejnek u bejn ir-rajja tiegħi u r-rajja tiegħek għax aħna aħwa. Mhix l-art kollha quddiemek, dbiet minni nitolbok, jekk tiġbed lejn ix-xelluk jien immur lejn il-lemin u jekk tiġbed lejn il-lemin jien immur lejn ix-xelluk. U Lot rafa' għajnejh u ra li l-inħawi kollha madwar il-Ġordan kien kollu raba saqwi, qabel ma l-mulej qeret lil Sodoma u l-Gomorra, bħal ġnien tal-mulej u bħal l-art tal-Eġittu saħdejn Soar. U Lot għażel l-inħawi kollha madwar il-Ġordan u telaq lejn il-Vant. U hekk dbedu minn xulxin. Abram baqa' jammar fl-art ta' Kanan u Lot beda jammar fl-bliet tal-Wied u waqqaf l-erejjex sa' Sodoma. Imma n-nies ta' Sodoma kienu ħżiena u midinba ħafna quddiem il-mulej. U l-mulej kellem lil Abram wara li Lot kien dbiet minnu. Arfa' għajnejk u ħares mill-post fejn int qiegħed lejn it-tramuntana u n-nofsinhar, lejn il-Vant u l-Punent. L-art kollha li qiegħed tara lilek nagħtiha u lil nislek għal dejjem.
u nagħmel lil nislek bħat-trab tal-art. Jekk xi ħadd jista' jotti trab tal-art, lil nislek ukoll ikun jista' jott. U waqsam l-art minn tula u mill-wisa tagħha għax lilek se nagħtiha. U rafa Abram l-arix u mar jammar ħdejn il-balluta ta' Mamri li hemm f'Hebron u bena hemm l-artal lil-mulej. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek flimkien? Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa f'qalbu, min ma jqassas bil-sienu flimkien? Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min ma jagħmilx deni lil ġaru u ma jajjarx lil ajru? Min ma jistmax lil bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej flimkien? Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min jislef u ma jitlobx imax u ma jixxaħħamx kontra minnu bl-ħtija? Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek flimkien? Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tatux lil klieb dak li hu qaddis u tixħtux il-ġawar tagħkom quddiem il-ħnieżel li ma jmorrux jafġuhom b'saqajhom u mbagħad iduru għalikom u jqattawkom bisnienhom. Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom għamluh ukoll intom lilhom, għax din il-liġi u l-profeti. Għaddu mill-bib id-dejjaq, għax wiesa l-bib u spazzjuża triq li tieħu għat-telfien u ħafna huma li jgħaddu minnha. Imma kemm huwa dejjaq il-bib u dejqa triq li tieħu għall-ħajja u ftit huma li jsibuha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Dawn il-kelmiet mill-kapitlu 7 ta' San Mattew għandhom bżonn spjegazzjoni għaliex huma kelmiet li mad-daqqa tal-għajn ngħidu ma xiri tiegħi Ġesu. Mod speċjali meta jitkellem fuq sitwazzjoni fejn il-ġawar tagħna dak li hu qaddis jiġi fidejn min ma japprezzax. U l-mulej donnu qed jippreparana li ħafna drabi tista' tkun din ir-risposta ta' min jisma' l-kelma jew jiltaqa' mal-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija u ma jagħtix każ. Jew nitolbu li aħna nitqawwew fil-fidi biex l-affarijiet qaddisa il-ġawar li jagħtina fidejna l-mulej nieħdu ħsiebhom, ma nkunux dawk li niddisprezzawhom bil-kliem u bil-għemil tagħna. F'nofs dawn it-tliet kelmiet hemm dik li hija l-bażi Ġesu stess jgħid tal-liġi u l-profeti, tat-tagħlim kollu tal-Iskrittura. Dak kollu li trid li l-bnedmin jagħmlu lilek għamlu wkoll inti lilhom. U hawnhekk huwa kriterju tajjeb. Ħafna drabi aħna nittrattaw l-xulxin ħażin. U ta' min nistaqsu lil nfusna imma jiena nixtieq li ħadd ieħor jitrattani hekk.
Kieku qiegħed din is-sitwazzjoni, jiena kif nixtieq li trattawni, tajjeb nagħmlu din il-mistoqsija u kontinwament. U forsi jekk nitalmu iżjed, kelma ma ngħiduwiex, nadru iżjed, nifmu iżjed, naħfru dejjem. It-tielet kelma hija kelma jibsa. Ġesu jagħmel distinzjoni bejn it-triq il-wiesa jew il-bieb il-wiesa wkoll u triq id-dejqa u l-bieb id-dejjaq. U donnu jilmenta li aħna il-bnedmin attirati għal ħajja mingħajr inkwiet, mingħajr trabil, mingħajr tbatija, dali attirana u ma naħseb li tagħti tort lil ħadd. U allura irridu napprezzaw ukoll li kultant ikonna ngħaddu mill-bieb id-dejjaq, irridu ma rridux. U forsi fid-dawl ta' din il-kelma ta' Ġesu nibdew nieħduha iżjed bil-filosofija din il-ħaġa, xi marda, xi diżappunt, sentiment ta' tradiment, xi ċaħda, daw kollha huma bieb id-dejjaq ikollok tgħaddi minnhom trid u ma tridx fil-ħajja. Nitolbu l-mulej li aħna ngħaddu minn dawn il-bibien li ħafna drabi ma nħabtux fuqhom ħadd ma jrid jgħaddi minnhom, imma ċ-ċirkostanzi tal-ħajja jgħadduna minnhom. Nitolbuh il-mulej li dawn il-bibien id-dojoq, it-toroq dojoq li ngħaddu minnhom ikunu dawk li wasluna għal-ħajja. Jiddependi wkoll minn kemm nintelqu fidejn il-mulej. L-aħħar kelma hija kelma fuq il-qaddis li qed niċċelebraw illum, San Ċirillu ta' Alessandria jew ta' Lixandra kif ngħidu bil-Malti. It-talba li għedna fil-biru tal-Quddisa hija t-talba tal-festa tiegħu tfakkarna li waqt il-Konċilju ta' Niċea u jinsisti li Ġesu huwa veru Alla u veru bniedem, ħares lejn ommu u qal aħna ngħidula Omm Alla għax Ġesu huwa Alla. Il-Madonna mhix Omm il-Missier, hija Omm Liben. Imma l-Liben huwa veru Alla u veru bniedem, mela din il-mara hija wkoll Omm Alla. U hemm tradizzjoni qawwija li tgħid li wara l-Konċilju ta' Niċea, anke bl-inkoraġġament ta' dan il-qaddis Ċirillu ta' Alessandria, wara it-tislima sabiħa tal-qaddisa taslima introduċejna l-qaddisa, Qaddisa Marija Omm Alla. Qaddisa Marija Omm Alla. Itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Meta ngħidu t-tieni parti taslima u qaddisa niftakru anke fil-kontribut sabiħ ta' San Ċirillu ta' Alessandria. Ejjew illum bl-interċessjoni ta' San Ċirillu ta' Alessandria inselmu lil Marija Omm Alla u permezz tagħha nifirħu magħha għax hija Omm Alla veru, bniedem veru, Ġesu Kristu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerti tal-poplu tiegħek fit-tifkira ta' San Ċirillu tal-Alessandria biex bihom naqilgħu l-għajnuna u l-ħniena li aħna nittamaw minn għandek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħli l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ċirillu tal-Ixandra, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-ew bit-talim li hu xandar u tilqa' talb li għamillek għal ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati, ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ċirillu tal-Alessandria u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex f'tiġri iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġġ tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna.
Iżda ħares lejn il-fili tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieġi kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dawnu l-ħaruf talla, dawnu li jneħid nubit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna int tajjixna bil-ġisem qaddis u d-dem għażiż ta' ibnek. Għamel niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bil-qima kollha niċċelebraw f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-missier u l-iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħaj lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum.
It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan ir-rużarju għal paċi fid-dinja. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-araq tad-dem. Missierna li inti bismewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tieni misteru minn tad-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagella. Missierna li inti bismewit għaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti bis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif kien Santu. mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti bis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur Tanġur Kristu salbuh u retliet sijat ta' agonija miet. Missierna li inti bis-smewit itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrina dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nibku nolfqu f'dan l-wit ta' dmuħ. Għamel avukata tagħna dawa lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina Qaddisom Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
Kulli titint kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja Amen. lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' Id-daw dejjem. ta' dejjem idililhom. Jistriħu fis-sliem. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għanuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, jitfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddis Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk inħossu fina bla qiegħda dak li repjetilna l-fidwa tiegħek, int li tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.